Il-Kummissarju Ewropew responsabbli mir-riċerka, xjenza u teknoloġija Mary Quinn waslet Malta sabiex tipparteċipa fil-Konferenza Nazzjonali Research Opportunities in Malta. Lan ta' din il-konferenza u li fid-daw tal-programm tal-fondi tal-Unjoni Ewropea Orizzont 2020, Malta tkun f'pożizzjoni tajba biex tattira fondi lejn riċerka lokali. Horizon 2020 dan huwa illi nagħtu l-importanza dan qed nitkellmu fuq fondi ta' kważi 80 biljun euro. Permezz ta' dan il-programm bil-valur ta' 80 biljun euro, l-Unjoni Ewropea trid tassigura li l-pajjiżi membri ikunu minn ta' quddiem fi-xjenza, fl-industrija u oqsma soċjali oħra. Il-programm se jservi bħal għodda ewlenija li biha l-pajjiżi Ewropej iżidu l-impjiegi. Intant, 39% tal-finanzjament ser ikunu allokati għal titjib soċjali fosthom proġetti dwar is-saħħa, l-enerġija, trasport, it-tibdil fil-klima u s-sigurtà. Dan mistenni jagħti spinta fl-aċċessibilità l-investiment kapitali kif ukoll tingħata għajnuna l-intrapriżi żgħar u medji innovattivi. Aħna se nagħmluh ilitna ersqu lejna wara kollox dan qed nagħmluh kif qal tant tajjeb Paul biex ikonna ekonomija sostenibbli, ikonna tkabbir ekonomiku u fl-aħħar mill-aħħar u ta' importanza kbira jinħolqu ix-xogħol għaż-żgħażagħ ta' Malta.